Il-Gvern ħabbar skemi ġodda li jinċentivaw l-użu ta' solar water heaters u l-heat pumps fil-waqt li waslu għal kontijiet orħos, dan b'investiment ta' €1,000,000. Dan f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli. L-iskemi li tħabbru kollha jgħinu lill-residenzi u l-familji isaħħnu l-ilma b'mod effiċjenti, madankollu fl-istess ħin jagħmlu dan b'mod sostenibbli. Fil-fatt il-Ministru Dalli spjegat kif l-iskema eżistenti ta' solar water heaters magħrufa wkoll bħala Thermal Basic Scheme ġiet estiża. B'hekk se tingħata għotja ta' €700 għall-apparat b'garanzija ta' 5 snin. Sabiex tikkumplimenta din l-iskema żdiedet għajnuna oħra magħrufa bħala Thermal Premium Scheme li tkopri sistemi stainless steel tal-fuq minn 100 litru. Għal dan l-apparat se jingħataw massimu ta' €1,400 sabiex tiġi koperta 75% tal-ispiża totali. Ser tingħataw ukoll għotja oħra ta' €500 biex il-garanzija fuq dawn is-sistemi titla' għal 10 snin. Dr. Dalli spjegat li l-użu ta' dawn l-iskemi favur is-solar water heaters jifrankaw medja ta' madwar 1,800 unit ta' dawl fis-sena lil kull residenza. Intant brabta mal-air to water heat pumps li jagħmlu użu misħana fl-arja sabiex jitrasformawha f'enerġija u jisaħħnu l-ilma u l-arja, il-Ministru Dalli ħabbret skema bl-isem ta' Heat Pump Starter li se tagħti għotja massima ta' €1,000 fuq l-ispiża sabiex tiġi koperta nofsa. B'reazzjoni għal dawn l-iskemi, il-Ministru Dalli rremarkat kemm se jkunu qed jifrankaw il-familji Maltin u Għawċin jekk jinvestu f'dan l-apparat. Mhijiex teknoloġija aktar nadifa biss, hija teknoloġija li lill-familji se trendilhom ħafna aktar grazzi għal grants li qegħdin nippreżentaw. Fil-fatt qegħdin nikkalkulaw li familja fuq temp ta' sena tista' tifranka €2,160 b'return on investment f'temp ta' 4 snin biss. Il-Ministru Dalli spjegat ukoll kif dawn l-istess skemi se jgħinu lil pajjiżna lejn il-mixja favur il-ħelsim mill-karbonju sal-2050. Madankollu l-Ministru Mirjam Dalli spjegat kif lan huwa li jintlaħqu wkoll il-miri intermedjarji li stabbilixxa l-Gvern sal-2030 u l-2040. L-applikazzjonijiet għal dawn l-iskemi se jkunu qed jibdew jintlaqgħu online minn nhar it-tnejn 26 ta' April. Iktar informazzjoni dwar dawn it-teknoloġiji u l-proċess tal-applikazzjoni jinstab fuq is-sit www.rews.org.mt.